L-ewwel jgħid li l-Awditur Ġenerali giddeb lill-Assoċjazzjoni Medika Maltija imbagħad jgħid li qed jevalwa d-dikjarazzjonijiet li saru dwar il-kuntratt ta' Steward Healthcare. Hekk qal il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna meta mistoqsi jekk il-Ministeru tiegħu għandux jinvestiga l-allegazzjonijiet serji li saru mill-Assoċjazzjoni tat-Tobba. Ftit tal-imilu l-mam wissiet li l-istess storja tal-Vitals fejn il-Gvern ta' miljuni kbar u l-poplu maħa prattikament xejn lura qed tirrepeti ruħha ma' Steward. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-MAM it-tabib Martin Balzan sostna li l-Gvern qed joħroġ miljuni ta' euro biex jonora ftehim fallut. Steward Healthcare u Vitals qabilhom ħadu miljuni ta' euro biex jiżviluppaw 3 sptarijiet pubbliċi, l-Isptar Caring Grek, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Iżda ftit li xejn minn dawn il-miljuni ma deru f'dawn l-isptarijiet li baqgħu mitluqa. Il-modell li ntuża inizjalment ma' Vitals li Vitals għal minn kienu għal fejn marru. Sewa, u li ma' Steward li hija kumpanija Amerika, dak il-modell falla. X'ħa l-poplu Malti għal daw il-50 miljon fis-sena, ma nafux. Jekk tot it-total li ħriġna s'issa fuq daw il-5 snin, sewa, għandek ammont konsiderevoli ta' flus. Iżda meta mistoqsi dwar dan il-Ministru tal-Finanzi bilkemm ma rridx jgħid li l-Assoċjazzjoni tat-Tobba qed tikdeb u li ġiet imgidba mill-Awditur Ġenerali. L-importanti li meta jsiru statements ikunu fattwali. Diġà sar ħarġet stqarrija mill-Awditur Ġenerali illi kontra li kien qed jgħid il-rappreżentant tal-MAM ma kienx minnu. Fl-istess nifs, Edward Cicluna qal li l-Awditur Ġenerali qiegħed jevalwa l-konċessjoni lil Steward u ma jistax joqgħod jinvestiga kull dikjarazzjoni li ssir. Jekk se noqogħdu wiġbu għal kull statement li ma jkunx fatwali, jiena m'għandix naġġenajt jiena qiegħed fil-finanzi din qiegħed nitkellmu fuq concession li ingħatat li bħalissa l-Awditur Ġenerali qiegħed ukoll jevalwa. Sadattant il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qed imexxi azzjoni fil-qrati sabiex il-kuntratt ikun imħassar u 3 sptarijiet jingħataw lura lill-pubbliku.